Ir-raba edizzjoni tal-kunċert A Night at the Palace rat udjenza li mliet l-ispazju miftuħ tal-Palazz tal-Girgenti, kunċert bis-sem tal-Orkestra Filarmonika Nazzjonali taħt id-direzzjoni tal-Maestro Aurelio Belli. Waqt il-kunċert inġabru donazzjonijiet bris il-programm Strong Minds ta' Special Olympics Malta, programm li joffri talim li jwassal għal żvilupp ta' ħiliet ġodda biex l-atleti jaddattaw għal ċirkostanzi differenti li jiltaqgħu magħhom. Bid-donazzjonijiet Special Olympics Malta tkompli saħħaħ dan il-programm biex tkun tista' toffri iktar inizjattivi, fosthom screening tas saħħa mentali tal-atleti biex ikun hemm sistema aktar robusta illi tidentifika riskji fi stadju kmieni u tirreferi lil min ikollu bżonn għand professjonisti fil-komunità. Il-Prim Ministru Robert Abela flimkien ma' Dr. Lidia Abela u bintom Georgia May iltaqgħu ma' bosta familji li attendew għal din is-serata mużikali ban-nobli u ringrazzjawhom għal ġenerożità tagħhom lejn il-programm Strong Minds li ħalli tanġid.